Dejjem iż-żgħir jispiċċa l-ar. Ħadd mu qed jiskanta wisq illi l-istamperija ser tagħlaq. Il-kbar ma batewx. L-iżbalji u n-naqqasijiet ta' kompetenza iridu jbatuhom iż-żgħar. Dan huwa l-mod ta' kif l-opinjonista Mario Azzopardi tkellem wara l-aħbar li ħarġet li ser jitkeċċew l-impjegati part-time tal-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista l-Media Link Communications. Mario Azzopardi li għal snin twal kien wieħed mill-kontributuri ewlenin fil-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista ta' nhar ta' Ħadd Il-Mument jgħid fl-artiklu tiegħu fil-Gazzetta llum illi waqt li l-kbarat ser jibqgħu hemm ħadd mu ser jintalab jagħti kont tal-frakass finanzjarju li ħalla warajh il-grupp ta' Gonzi. Fl-artiklu tiegħu wastqar li s-sensi ilhom jistemmew u kollox kien qed juri li ma tantx kien hemm tama ta' salvazzjoni. U rrefera għas-sitwazzjoni li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista bħala diżastru illi tnissel minn ħdan iċ-ċenaklu ta' Lorenz Gonzi. Fi kliemu stess, Gonzi idderieġa lix-xirka tal-Mażolin bid-daħqa antipatika u ċinika tiegħu. Jgħid li l-mezzi tal-partit dak iż-żmien marru l-baħar fi kliemu crash totali. Azzopardi jistqar li l-Partit Nazzjonalista issa jinsab maqbud fi kriżi ta' miljuni kbar. Jirreferi għat mexxija nazzjonalista bħala il-kbar illi ma batewx bl-iżbalji u nuqqasijiet ta' kompetenza tagħhom issa iridu jbatu iż-żgħar. Mario Azzopardi sejjaħ lil dawn il-ħaddiema bħala baħrin lejali li baqgħu hemm fl-eqqel tal-maltemp waqt li kienu qegħdin jippruvaw isalvaw bastiment anke fi żminijiet diffiċli. Il-kbarat kienu qed jonfqu bla doċċ anke fuq bċejjeġ tal-arti għal kurituri bi prezzijiet inkredibbli. Intant fl-aħħar jiem l-eks teżorir tal-Partit Nazzjonalista Peter Darmanin nieda petizzjoni li fiha qed jiġbor firem sabiex fid-dar ċentrali ikun hemm ristorant. L-idea tar-ristorant fid-dar ċentrali xejn ma niżlet mal-impjegati tal-Partit Nazzjonalista.